Storikament jibqa' mfakkar bħala missier Malta Ewropea, imma Edi Fenekadami huwa ferm aktar minn hekk. Edi Fenekadami huwa l-ewwel u qabel kollox missier. Il-familja għal Edi dejjem ġiet l-ewwel u flimkien ma' martu Mary rabba lil uliedu f'Għożza minkejja li għal ħafna snin ġar responsabiltajiet kbar. Responsabiltajiet l-ewwel ta' politiku, imbagħad ta' kap ta' partit, ta' Prim Ministru u eventwalment ta' President ta' Repubblika. U fir-ruoli differenti tiegħu ġab bidliet importanti kemm fil-Partit Nazzjonalista imma anke fil-pajjiż. Bil-viżjoni ċara li dejjem kellu bitwemmin sod tiegħu fil-kapaċitajiet tal-ħaddiem Malti u olla lil pajjiżna miż-żminijiet diffiċli ta' tmeninijiet biex Malta reġgħet kisbet ir-rispett tal-kumplament tad-dinja. Rispett li wassalna biex nissieħbu fl-Unjoni Ewropea fl-2004. Issa jinili 42 sena fil-politika mill-1961. Nistqar illi qatt ma ħdimt tant enerġija, b'assidwità, commitment daqskemm ħdimt f'dawn l-10 ġimgħat illi għaddew. Użajt kull nitfa ta' enerġija li għad fadalli għaliex emmintu nemmen li dan huwa biss id-dmir tiegħi u xejn aktar. Imwieled fis-7 ta' Jannar ibn Gigi u Ġesi ir-raba' minn 5 aħwa Edi Fenekadami trabba ħajtu kollha b'Kirkara fejn għadu jgħix sal-lum. U jibqa' mfakkar għal-mod kif bħala politiku kien dejjem jgħid irrid inservi. Imma uliedu jibqgħu ħarsu lejh bħala dak li bil-valuri sodi tiegħu u ta' martu tom pedament b'saħħtu, imsejjes fuq dak li jaqqat u jsawwar il-familja minkejja t-tbatijiet u d-diffikultajiet li wieħed jista' jgħaddi minnhom. Feluq sninek awguri Edi, ad multos annos.